Il-ħadd it-tajjeb. Illum 24 ta' April, it-tieni ħadd tal-Għid, il-ħadd tal-Ħniena Divina. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Kappella tal-Bon Pastur f'Ħalbalzan, imexxi l-qudiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum bil-ferħ il-festa tal-Ħniena Divina dan it-tieni ħadd tal-Għid u qegħdin nagħmlu dan illum f'din il-Kappella tal-Bon Pastur li hija tas-Sorjiet tal-Bon Pastur għal snin twal. Kienu anki jinġabru hawnhekk is-Sorjiet tal-Bon Pastur fl-okkażjoni wkoll tal-festa tal-fundatriċi tagħhom Sor Marija Eufrasja Pelletier. U għalhekk aħna ningrazzjaw lill-Alla ta' Tanġid li għamlu s-Sorjiet tal-Bon Pastur propju hawnhekk f'dan il-bini. Dil-kappella li issa qegħdin jieħdu ħsiebha Families for Christ u anki jorganizzaw attivitajiet hawnhekk huma u nitolbu biex propju f'din l-okkażjoni sabiħa ikonna dejjem l-għajnuna tal-Ispirtu tal-Alla ħalli ngħixu l-imħabba u l-ħniena tiegħu mal-oħrajn bħalma juruna propju s-Sorjiet tal-Bon Pastur. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' ħniena bla tarf matul dawn il-festi tal-Għid inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jsiru ħafna sinjali u mirakli fost il-popli. Huma l-koll qalb waħda kienu jinġabru flimkien fil-portiku ta' Salamun u ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jissieħeb magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. L-att ta' dawk li kienu jemmnu fil-mulej, kemm irġiel u kemm nisa, kien dejjem jiżdied u joktor. Hekk li kienu l-koll iġorru l-morda tagħhom fuq is-sodot u l-imtieraħ u jqeduhom fil-pjazzezz biex jgħaddi Pietru jaqam qar id-del tiegħu fuq xi ħadd minnhom. In-nies kienu jiġu mill-bliet ta' madwar Ġerusalemm iġorru l-morda u l-dawk li kienu maħkuma mill-ispirti mniġsa u l-koll kienu jitfejqu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu, ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu, ħajjgħidu dawk li jibżaw mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna, dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu fih u nitennew fih. Flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina r-risq, imbierek minn ġej fisem il-mulej, imberkuhom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni, ħukom u sieħeb tagħkom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Ġesu. Jinsibt ruħi fil-gżira jisimha Patmos minħabba l-kelma ta' Alla u x-xhieda ta' Ġesu. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u minn warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba jgħidli: kull ma tara niżlu fil-ktieb u jibatu lis-7 knejjes. U jiena dort biex nara min kien qiegħed ikellimni. U kif dort rajt 7 kandelabri tad-deheb. U f'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem, liebes libsa twila sa wiċċ saqajh, b'sidru mħażżem bi ħżiem tad-deheb. Jien kif rajtu, waqajt isni mejjed f'riġlejh. Iżda hu ressa idu l-leminija fuqi u qalli: tibżax, jien hu l-ewwel u l-aħħar, jiena il-ħaj. Jien kont mejjed u wara jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infietaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Ikteb kull ma tara, kemm il-ħwejjeġ li hawn issa u kemm dawk li se jiġru il-qudiem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Tumas, emmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu.
Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dakinhar filgħaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qatt f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Kif għalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw il-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Islim għalikom. Kif il-missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif għalek nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li iżommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jdi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġibt sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Tolqotna ħafna fl-Evanġelju kif id-difetti, in-nuqqasijiet, id-dnubiet ta' dawk qrib ta' Ġesu, ta' 12, narawhom u narawhom mhux darba jew tnejn, narawhom diversi drabi. Tolqotna għaliex dawn kienu il-bidu tal-Knisja. U min kiteb l-Evanġelju flok għatta iċ-ċensura, il-nuqqasijiet u d-difetti tagħhom, imma semmihom u kull darba ħna niftakru fihom. Niftakru speċjalment ta' ċelebrajna il-passjoni ta' Ġesu fiċ-ċaħdiet ta' Pietru. Pietru il-kap tal-Knisja. Kull darba niftakru kif hu ċaħat il-mulej waqt il-passjoni. U hawnhekk ukoll fl-Evanġelju tal-lum, l-għonet għandna l-dawn id-dixxipli imbeżza bil-bibien magħluqa dawn mingħajr Ġesu tħawdu. Imbeżza kienu u ma kellhomx il-kuraġġ ikomplu. Bad ukoll Tumas l-Apostlu li dana minkejja li iktar tard imbagħad mar ixanda l-Evanġelju anki f'postijiet imbeda. Imma baqa' din it-tikketta Tumas li ma jemminx. Dan għaliex meta Ġesu der li d-dixxipli ma kienx hemm, u mbagħad huma kollha ferħana qalulu rajna l-mulej u għalilhom jiena jekk ma narax b'għajnejja u miss b'idejja jien ma nemminx. Propjament aħna ngħidu m'hemmx imma mhux m'hemmx il-Ġesu. Propjament m'hemmx lill-Apostli. Ma qagħadx fuq il-kelma tagħhom.
U għalhekk għalilhom li jrid jara bajnejh u jmiżbideħ. San Grigorju l-Kbir għandu riflessjoni sabiħa ħafna fuq din is-silta u jgħid hekk. Jgħid il-nuqqas ta' twemmin Tumas l-Apostlu li kien tqil biex jemmen swilna lilna aktar taġid mill-apostli li jemnu. U jispjega għaliex. Illa għaliex bis-saħħa tiegħu aħna nafu li għal darba darbtejn dana Ġesu der fosthom id-disċipli ħaj u lilu għallu ejja ara issa. Tista' tmiss il-pjagi u tara kif jiena hu. U għalhekk bis-saħħa ta' Tumas illi ma jemminx aħna nistgħu nissaħħu fil-fidi tagħna. U speċjalment fil-mument tad-djufija tal-fidi tagħna u meta qisna infittxu li nigranfaw ma' affarijiet li jidhru. Namluha. Kultant namluha din fil-ħajja tagħna anki reliġjuża. Innutaw pereżempju tidħol fi knisja hemm Ġesu Eukaristija preżenti. Imma kultant jekk ikun hemm statwa li tibda b'xi mod tiċċaqlaq. In-nies dritt lejn istatwa xed tiċċaqlaq. Sem Ġesu preżenti hemmhekk. Imma aħna qisna nkunu rridu xi ħaġa li narawha bajnejna u missu bidejna. U allura hemm din it-tendenza kultant fina, u għalhekk meta niftakru f'din il-ġrajja lilna tgħinna biex bis-saħħa ta' Tumas l-Apostlu aħna ma nippruvawx infittxu dak li naraw u dak li nistgħu immissu bidejna fil-fidi tagħna, imma ngħidu miegħu dik l-istqarrija sabiħa tal-fidi mulej tiegħi u Alla tiegħi hija l-iktar stqarrija qawwija fl-Evanġelju. Illa li Tumas mbagħad ra lil Ġesu. U ma qalx biss dan huwa Ġesu li qam mill-mewt. Imma mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ma qalx biss dan huwa li mallem li għallimna ħafna affarijiet sbieħ. Dan huwa l-Messija li kienu jistennew il-poplu ta' Iżrael. Iktar minn hekk qal, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ara x'għajnuna kbira għalina fil-fidi tagħna. U għajnuna mbagħad ukoll il-kliem qallu Ġesu. Għax Ġesu qallu ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Żieda mal dawn il-beatitudnijiet li qal minnu ħieni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. U qed jgħid għalina. X'aħna wkoll aħna ma rajniex hekk. Ma meta aħna niltaqgħu hawnhekk għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, aħna ma narawx il-Ġesu bħalma nistgħu naraw il-xulxin hekk, imma nemmnu li huwa hu, nemmnu li dak Ġesu u l-mulej. U għalhekk lilna qed jgħidilna ħenjin. U qed iħeġġiġna biex aħna tassew inkunu ħenjin u narfu li aħna ħenjin propju għax avolja ma rajniex aħna għadna fuq il-kelma tal-Knisja, fuq il-kelma tal-Apostli li ġiet minn dak iż-żmien u minna li Ġesu u l-mulej. San Grigorju l-Kbir iżid ħaġa oħra. Jgħid meta Ġesu qal ħenjin dawk li ma rawx u emnu, qed jgħid il-fidi li mhux biss nistqarru bil-fomm imma li ngħixu bl-azzjoni fil-ħajja tagħna, fil-prattika. U jgħid din importanti bħalma jgħid San Ġagbu l-fidi urijili mill-emil tiegħek. Importanti li l-fidi
ma tkunx nistqarru ħaġa u bli namlu l-kontra. Il-fidi rridu nurruha propju bl-emil tagħna. U hemmhekk inkunu tassew ħenjin. Ħenjin aħna li ma rajniex imma emminna. Ħaġa li toqtok tal-Evanġelju huwa kif meta Ġesu jidher lil-dixxipli u anke lil Tomas magħhom għandu il-pjagi. Il-pjagi huma sinjal tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-dbatija li hu sofra fil-passjoni l-mewt tiegħu, imma wkoll tal-imħabba u l-ħniena tiegħu. Hemmhekk fil-pjagi naraw tassew l-imħabba u l-ħniena tiegħu lejn kull wieħed u waħda minna. U għalhekk huwa importanti li llum aħna narfu lil Ġesu bħalma qalinna u narfu fl-oħrajn fil-pjagi tal-umanità. Il-pjagi tal-umanità jfisser ta' dawk li huma bil-ġuħ, dawk li huma bil-ħaġġ, dawk li huma morda, dawk li huma waħedhom, dawk li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza, minħabba l-gwerra, niftakru mod speċjali fil-poplu ta' l-Ukrajina bħalissa u anki popli oħra bħal ta' Sirja, tal-Libanu, tal-Yemen u popli oħra wkoll li ma nisimgħux forsi fuqhom imma li għaddejjin mid-tbatija u nieqfu magħhom fil-pjagi tagħhom. Dak li jistedinna Ġesu meta jgħidilna ejjew issa missu l-pjagi tal-umanità biex hemmhekk inwasslu tassew l-imħabba ta' Alla. U għalhekk hija tassew sabiħa il-ħidma li saret f'dawn l-aħħar jiem biex għall-poplu li qed ibagħat il-poplu tal-Ukrajina li għaddej minn din id-dbatija aħna nieqfu magħhom. Hemmhekk qed naraw il-pjagi tal-umanità u dan il-mod kif għandna nagħmlu nieqfu ma' min qiegħed ibati. Jew nitolbu l-mulej illum, nitolbuh li aħna narfuh dejjem bħala l-mulej u Alla tagħna bħalma hija l-istqarrija ta' San Tomas, mulej tiegħi u Alla tiegħi, nitolbuh biex aħna ngħixu din il-fidi, nissaħħu f'din il-fidi ma ngħixuha fil-prattika u speċjalment ngħixuha bl-opri tal-ħniena billi nieqfu mal-bnedmin illum narfu il-pjagi tal-umanità llum. Namlu issa l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'molli wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju, Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-santna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejli għat il-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben li meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnobiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba u l-ħniena tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Imlina mulej dejjem bl-imħabba tiegħek u għejna biex inkunu strumenti ta' din l-imħabba tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna narfu mulej illum il-pjagi tal-umanità u nieqfu ma' dawk kollha li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu wkoll għas-sorjiet tal-Bon Pastur u jiċċelebraw illum il-festa tal-fundatriċi tagħhom biex ikomplu jaqdu l-missjoni tagħhom ta' opri ta' ħniena ma' dawk li huma fil-bżonn xhieda tas-sew sabiħa ta' ħajja nisranija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk barra minn Malta nitolbu biex inti tgħinhom fid-batija tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-gwerra, speċjalment bħalissa anke niftakru fil-poplu tal-Ukrajina u biex aħna nagħmlu dejjem ħilitna ħalli aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek mulej nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, Dirrit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn oħati għalina. La daħħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-Eid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Amen. Qabel ma nirċievu il-barka ta' Alla, nixtieq nuri l-apprezzament kbir għal dawk kollha li taw il-kontribuzzjoni tagħhom għal poplu tal-Ukrajina f'diversi parroċċi permezz tal-Fundazzjoni Lub, tal-Caritas, Djakonija Parroċċi, inġabru dawn issa inġabru kollha u se jintbagħtu wkoll anki b'ħidma ta' tant volontarji wkoll. Nixtieq nuri dan l-apprezzament u nkomplu nżommu dan il-poplu fil-qalb tagħna, fit-talb tagħna. Hemm ukoll bħalissa għaddejja maratona tal-Fondazzjoni Ju, anki wara l-Qudiesa wieħed jista' anki jissieħeb ma' maratona jagħti anki l-kontribut tiegħu ħaġa sabiħa ħafna biex inkomplu ngħinu bisħieħ il dan il-poplu li tant għaddej mid-dbatija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox,
il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Ħajr lill-Alla. Alleluja. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-Ħadd minn din il-kappella tal-Bon Pastur f'Albalzan, e kif illum hija l-festa tal-fondatriċi tas-Sorijiet tal-Bon Pastur, Suor Marija Eufrazja Pelletier. Is-Sorijiet tal-Bon Pastur ġew Malta fl-1858 meta l-fondatriċi tagħhom kienet għadha ħajja. Fost il-ħidma tagħhom is-Sorijiet jgħinu lin-nisa vittmi tal-vjolenza. Dar Merħba Bik toffri ken temporanju lin-nisa u wliedhom kif ukoll ir-refuġġjati uħud minnhom bil-familja. Tul iż-żmien f'din id-dar, il-programm jgħinhom jistabilixxu mod ta' ħajja aħjar li jissodisfa l-bżonnijiet tagħhom kif ukoll ikomplu jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Infakkarkom li min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta li se jkun fih id-diskorsi bil-Malti u bl-Ingliż tal-Papa kif ukoll diversi ritratti jista' jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.